Bejn din is-sena u l-2022 it-tkabbir ekonomiku se jibqa' maġġel f'medja ta' 4.1%. Dan sostnieh il-Bank Ċentrali ta' Malta fi stqarrija li ħareġ fil-jum ta' Tnejn. Fil-fatt il-prospetti għall-ekonomija Maltija għal dawn it-3 snin li ġejjin jidhru li se jibqgħu sbieħ kif it-tkabbir fil-konsum privat u fl-infiq tal-Gvern u mistenni li jibqa' b'saħħtu. Dan fil-waqt l-investiment u mistenni li jisboq dak irreġistrat is-sena l-oħra. Fi 3 snin li ġejjin it-tkabbir fil-prodott domestiku gross se jkun sostnut mid-domanda domestika, riżultat tas-saħħa fil-konsum privat u fl-investiment li se jkompli jattira lejh pajjiżna. Il-Bank Ċentrali żied jispjega li għalkemm l-esportazzjoni kif dejjem kienet se tibqa' inqas mill-importazzjoni, il-kontribut tal-esportazzjoni netta mistennija tkun iżjed pożittiva is-sena d-dieħla. Fatturi ewlenin għal dan l-iżvilupp interessanti fl-esportazzjoni ta' pajjiżna mistenni jasal minħabba tnaqqis fl-importazzjoni ta' makkinarji kapitali bħala investiment. Dwar is-settur tax-xogħol il-Bank Ċentrali qal ukoll il-ħolqien tal-impjiegi se jibqa' b'saħħtu sal-2022. Intqal ir-rata tal-qatt se tibqa' stabbli taħt l-4%. Il-prospetti pożittivi għall-ekonomija Maltija se jibqgħu wkoll anke dwar ir-rata tal-inflazzjoni hekk kif din mistennija tkun battiet sa tmiem din is-sena u sa 3 snin oħra tibqa' taħt 2%. Il-bilanċ tal-Gvern u mistenni li jibqa' pożittiv matul is-snin li ġejjin b'tali mod li l-proporzjon tad-dejn fil-prodott domestiku gross mistenni li jinżel bin-nofs ta' dak li kien taħt Gvern Nazzjonalista u għalhekk se jkun niżel għal madwar 35% fl-2022. Dan it-tbassir tal-Bank Ċentrali jiġbor fih ukoll il-miżuri mħabbra fil-baġġett tas-sena d-dieħla li mistennija jwasslu għal żieda fl-investiment pubbliku li huma aktar milli kkompensati minn żiediet fl-influssi tal-fondi Ewropej. Dwar is-sitwazzjoni politika li żviluppat fl-aħħar ġimgħat f'Malta, tkellem ukoll il-Bank Ċentrali u qal jista' jkun hemm riski finanzjarji iżda mbagħad semma l-effett ta' Brexit fuq l-ekonomija Maltija. Qal li huwa jitratta din il-kwistjoni b'kawtela iżda xorta qal li l-impatt huwa aktar baxx mir-rata ta' 0.5% li semma l-istess bank f'rapport li kien ħareġ sentejn ilu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.